Fl-isfond tal-ilma nieżel fuq il-qlejja u tax-xemx tixref għal pisħab il-ħadd filgħodu l-bdiewa rħewla lejn ir-raba tagħhom li wara xhur taqtih il-qalb minħabba n-nixfa li esperjenza pajjiżna sabu l-ħamrija imlaħalħa. Ix-xita u t-temperaturi baxxi tal-aħħar jiem kienu essenzjali għall-bdiewa. Fl-isfond tal-ħdura u f'arja pura iltqajna mal-bidwi u agronomista ċażara li l-ħadd kmieni filgħodu bakkajlu sabiex jindokra x-xitel tal-frawli li huwa għandu fir-Rabat filwaqt li jħejji għall-bija ta' 2 filgħodu. Ir-Rabat tara qed jiskula, ġifieri bil-Malti l-għeliq tlaħalħu. U dak huwa anke importanti għaliex fis-sajf li l-ma nużawlu huwa ftit iktar mielaħ mill-ilma tax-xita, allura huwa proċess tajjeb illi jitlaħlaħ l-għeliq. Din l-aħħar 3 snin kienet qed tkun skarsa ħafna li l-ħamrija titlaħlaħ u dan jawgura tajjeb issa għall-istaġun li ġej tas-sajf fejn ikollna ovvjament inżidu l-ammont ta' tisqija. Iżda x-xita ma ħadux gost bija biss ix-xita l-uħxejjex, iżda anke n-naħal kif jispjega Joseph Farrugia li juntis fit-trobbija tan-naħal. Ara qabel in-naħal kien qisu qas kellu fuq ix-xira, issa tiskanta għax hu in-naħal ma jieħux biss in-nektar mill-fjura, jieħu anke minn fuq is-siġar, jieħu affarijiet oħra bħalma jieħu propolis u affarijiet hekk. Imma taraħ jekk tħares lejn il-kaxxi hemmhekk ara, taraħ jaħdem ma jafx kemm ilha li għamlet ix-xita. Għall-kuntrarju ta' temperaturi għolja jiġifieri sħan, arja friska hija importanti ħafna fil-bidja dan għaliex dbiet l-insetti li wħud minnhom huma l-kawża ta' diversi mart fost ix-xtiel u s-siġar, tant li temperatura baxxa hija importanti daqs ix-xita li għamlet li l-bdiewa ddiskrivewha bħala barka minn Alla. Ix-xita tissa importanti ħafna iktar milli għamlet f'Settembru. Dejjem importanti l-ilma, imma li għamlet issa għamlet għalhekk jgħidulek fari fawwar il-bjar u April karru dieb fejn ix-xita f'April qed tifhimni. Din ix-xita ġiet eżattament fi żmien li l-bdiewa jkunu laħqu żeraw il-patata tas-sajf bejn San Pawlijiet, jiġifieri bejn il-25 ta' Jannar u l-10 ta' Frar, u għalhekk din ix-xita kienet ferm iżjed prestiġjuża għal dawn il-bdiewa. Dan huwa wkoll iż-żmien li fih il-bdiewa jaqtaw il-frawli u jibdew iħejju għat-tieni parti tal-istaġun agrarju li jieħu sas-sajf. Nibdew nippreparaw anke għall-uċuħ tas-sajf, jiġifieri beda naqra taħwil fis-serer tal-uċuħ tas-sajf u issa minn anke beda f'postijiet bikrijin barra fl-għeliq li jkunu ftit iktar xotti u issa bdejna nippreparaw għall-uċuħ tas-sajf bħal bittieħdu l-liħ u araħmar u dan l-uċuħ. Ix-xita li għamlet f'Malta fl-aħħar sigħat laħqet il-116 mm.2 u li poġġiet lil Malta fl-ewwel post tal-aktar pajjiż Ewropew li fih niżlet xita fl-aħħar sigħat. B'din ma kienx biss ferħa l-bdiewa iżda anke l dawk li l-ħadd tirħewla lejn Chadwick Lakes u tpaxxew bil-ġmil ta' dan il-wied li ilu xhur niexef qoxqox.